Waqt il-programm Extra fuq ix-Xandir Nazzjonali il-ħamis filgħaxija, il-Prim Ministru Roberta Bela qal li deħlejn fażi eċitanti biex Manuel Island u ż-żona tal-White Rocks jinfbidlu f'parks nazzjonali li jkunu jistgħu jitgawdew kif jixraq mill-familji Maltin u Għawċin. Irrid nagħti lill-poplu Malti dak li jistħoqlu. Ma nemmen illi wasalna deħlin issa f'fażi importanti ħafna fejn isir il-kuntratt formali u mbagħad l-iktar parti ambizzjuża ma sabiħa. It-twettiq ta' dak il-proġett li rridu nagħmluh flimkien ma' laqdiet volontarji, flimkien ma' żgħażagħ, flimkien ma' anzjani wkoll li taw il-perspettiva. U mal-komunitajiet mal-komunitajiet. Il-Prim Ministru Roberta Bela qal li fl-elezzjoni ġenerali li jmiss il-poplu se jkollu għażla waħda ċara. L-għażla li tissir hija lil min jagħtihom l-aqwa serħan il-moħħ, l-aqwa ċertezza illi jista' jindirizza t-tħassib tagħhom. Jekk huwiex it-tħassib ambjentali. Lil min jafdaw illi jwettaq il-proġett ta' Manuel Island, lil min jafdaw illi jwettaq il-proġett tal-White Rocks, lil min jafdaw illi jwettaq il-proġett ta' Forti Campbell, tal-Forti San Salvatur u tal-Forti ta' Tinje, lil dak il-gvern u partit illi minkejja kull obbligu kontrattwali irnexxielu jġib dawk il-proprjetajiet lura għand il-poplu, jew lil dak il-partit li meta kien fil-gvern dak il-proprjetajiet li kienu tal-poplu ħadhom mingħand il-poplu u tuhom għall-ispekulazzjoni. Il-Prim Ministru tenna li fi żminijiet ta' kriżi internazzjonali il-Gvern Laburista immexxi minnu żamm il-prezzijiet stabbli hekk kif pajjiżna wkoll għadu bi provvista stabbli. L-ewwel nett is-sussidji huma sostenibbli iva sakemm fit-tmexxija tal-pajjiż hemm min huwa kapaċi li jmexxi l-ekonomija u l-finanzi tal-pajjiż, sakemm hemm min hu kapaċi jibqa' jġib l-investiment u sakemm hemm min huwa kapaċi illi bit-tkabbir ekonomiku li għandna id-dħul tal-gvern, ir-revenue tal-gvern jibqa' wieħed b'saħħtu kif inhu llum. Hawn id-Dr. Bela semma kif permezz ta' din il-politika pajjiżna għandu inflazzjoni taħt il-medja Ewropea waqt li l-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF ħareġ kif Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha Ewropej għal 5 snin li ġejjin. Dwar ir-riforma tal-ippjanar, il-Prim Ministru spjega li fl-aħħar xhur baqgħu għaddejn id-diskussjonijiet iżda qatt m'hemmx konverġenza ma' kulħadd għal il-Gvern fehem il-perspettivi differenti li hemm u mhux se jkun hemm l-ebda tisbejt tas-saqaj kemm qabel u anke wara l-elezzjoni ġenerali. Sattant Dr. Bela qal li l-Gvern qed iwettaq ħidma biex inaqqas il-ħin ta' stennija anke b'sinerġija mal-privat. Il-Prim Ministru semma li hu determinat li l-proġett ta' tkabbir tad-Dipartiment tal-Emerġenza u dak għal ħolqien ta' sptar tas-saħħa mentali fl-Isptar Mater Dei għandhom jingħalqu fil-ġimgħat li ġejjin u x-xogħol irid jibda immedjatament. Dan flimkien mal-Isptar għal kura intermedjarja bi 300 sodda f'San Vincenz de Paul kif ħabbar nhar it-tnejn li għadda. L-għażla li tissir hija lil min jagħtihom l-aqwa serħan il-moħħ, l-aqwa ċertezza illi jista' jindirizza t-tħassib tagħhom. Jekk huwiex it-tħassib ambjentali. Lil min jafdaw illi jwettaq il-proġett ta' Manuel Island, lil min jafdaw illi jwettaq il-proġett tal-White Rocks, lil min jafdaw illi jwettaq il-proġett ta' Forti Campbell, tal-Forti San Salvatur u tal-Forti ta' Tinje, lil dak il-gvern u partit illi minkejja kull obbligu kontrattwali irnexxielu jġib dawk il-proprjetajiet lura għand il-poplu, jew lil dak il-partit li meta kien fil-gvern dak il-proprjetajiet li kienu tal-poplu ħadhom mingħand il-poplu u tuhom għall-ispekulazzjoni. Dawn huma l-għażliet fil-qasam tal-enerġija kruċjali, dan huwa il-qasam illi se jiddetermina dak illi se jkun qed jiġri fil-futur lil dak il-gvern li jagħti s-serħan il-moħħu stabbilità jew lil dak il-partit li qas jaffiqiet miegħu innifsu fuq din.